قبلهم على النيل هون. Nil-awkom, insomma, l-lum, signuri għal-shooter tal-ħat. Grazzi! Tal-segwe jtuna nġimu sħiħa oħra. U għawnek, fej, tistaw t-komunikaw maħna, bi. Kiena ġimu tal-biza, eh? Zgur, kiena mill-budget. Ja, jħassu, taċ daw l-affarijiet fuq il-wan, ma jmux iġempli n-naċa ħattu jgħidin għal ma tistax ta' jtta, jtli kim budget tajjeb, għajtli kim budget tajjeb. Ejna duha kifini, u għanajda, biex għanajda, sissa. Sisset najdu, ma jidirx li kien budget ħażin. Ek, ek, għalmenu. Li kont ngħidha għamilna Halloween, mbagħad il-bragħ intervistajna dik tal-funerali, allura kien hemm dak xejn element ta' biża' jiena naħseb illum għandna niddedikaw ħall-biża'. Bilna, jiena biex nistqar, meta konzer kont nibżgħa mill-clowns u mid-lam. Jiena mid-dinożawri kont nibżgħa nibżgħa kont u minn kull ħaġa l'għandha ħalqa kbir. Ikbar minn tiegħi. Għalla mandiġ dik il-biza jena. Għalix? Għax, xal ikuna għakbir, kikum werwer jena, jgħad minnak. Insomma, jien tajt naqra għatad din il-ġemma, għanam lilkom compilation tal-aqwa tliet għara ġejjin. Falista kif hija tiegħek? Mhix is-sibsa. Le, ma nibża minn xejn ma ħasadni. Il-Halloween day, ek. Ħafna, ta' xjaten u ideja. Fejam, xfejam, eh? Tajt nara għatat, eh? Promis, promis, nselmu nistarabat mux ħanarġu nabatu l-kom, promis, lilja, tajjab. Rest in peace, emmek, mux mur ma dil-ġimma. Insomma, aħna minna daqxaj ta' sħarriġ biex naraw xie bezza liktar l-nis. Issa, fl-ewel post, liktar li bezza ġiviri, em l-oli, u dik nifima għax l-oli, tista tiġilek xie ħagġa kbira, u fl-oli. Fittini post, eza bħalma semmejtin, ħafna nis jibżaw midlam. Issa, fittilet post, Kont sorpriż, ħsibt li jidħol xi ħaġa, imma mhux hekk, hemm il-brim, il-biża mill-brim. Jiena kont naħseb li l-ġrieden u l-wirdien jiġu qabel. Issa forsi Malta m'għandix xi brim kbir għalhekk ma jbeżda niġ daqshekk. U għalhekk ma nikkwalifikax forsi tas-survey. Imma aħna staqsejna din id-darba l-itfal minn xi jibżgħu wara u naqra. Qegħdin ħalaxa fil-lejl tal-Halloween u l-ġen li jgħu kbir. Isma', intom Tibżaw minn xi ħaġa? Mill-clowns. Minni mela, mill-clowns. Minn xiex tibżaw? Midlam. Midlam, minn jibża midlam? Ħadd, inti minn xiex tibżaw? Minnek. Minn għajxar. Għax minn għajxar, minn nies bil-qara jibżaw. Minni tibżaw mill-clowns? Minnek. Issu xi ħaġa komuni. Mela, inti tibżaw mill- isma' naqra di. Tibżaw mill-spiders u fuq wiċċa għandha l-anqbuta. Spiders. Spiders. Nothing. Nothing. Minnek. Minni. Midlam. No. Mill-loli. No. Mill-mami. No, actually. Min jibża mill-mami? Il-biża ta' tfal tvarja minni għal-ommhom u sita spiders u għadlam. Kemm huma ħelwien u kemm ħadna gost bis-serjetà. Issa naqbadna dawn ir-risposti ta' dawn it-tfal. U rejnihom il-psikologu. U għara x'għalilna. Il-biża' hija reazzjoni normali kemm fit-tfal u kemm fl-adulti meta jiltaqgħu ma' sitwazzjoni ġdida u jkunu inċerti u insikuri. It-tfal pereżempju jibżgħu fil-preżenza ta' stranjieri jew nies differenti meta ma jkunux mal-ġenituri tagħhom u jibżgħu wkoll midlam għax hemm ċerta inċertezza u allura sigurtà. Hemm biża' li l-bniedem jitgħallem pereżempju tifel jaħraq idejh mal-kuker jibda jibżgħu min-nar jew jiktbu kelb jibżgħu mill-klieb. Hemm biża' li tiġi minn assoċjazzjonijiet let's say tiflaq it-tilab ma tgħidi beru s-esklużjoni tieħu qata. Inkonxjament tista' tassoċja dik il-qata ma t-teddy bear u tibda tibża mit-teddy bears. Hemm biżgħat li l-ġenituri kollhom u dawna jitgħallmuhom l-ulied jibdew jibżgħu mill-istess biżgħat li jkollhom il-ġenituri. Jew kellha biżgħan ġenerali illi l-ġenituri qishom ibeżgħu t-tfal b'kollox issa d-dinja mimlija perikli.
فكر وخلنا على رمل تلبزة داك شوتر تلبزة نلقو الجمعة هناك هذا نفتخو جمعة هرا امبورتانت اللي يكشم شام شي خاجة اللي تشتقونا نفستيقاو نعملو شي بروغرام فوقا اباتونا إسعين اشتقلنا لقو بالكتار فيديو تلبزة اللي ينفق يوتيوب بماجنا راوخ 114 مليون خيل نحسب يكم باتي ما جاستن بيبر للفيديو Jekk mhux tajba l-qalbkom, eqilbulu issa mbagħad terġgħu eqilbulu wara x'jolluni l-wan. Imma jekk beżgħakom ħallulna xejn kummenti fuq is-socials.